Il-kritika letterarja hija l-analiżi bir-reqqa ta' poeżiji, stejjer u ġeneri oħra ta' kitba. F'din ir-rokna, il-professur Bernard Micallef ifhemna sewwa sew x'infissru bit-terminu kritika letterarja u kif din is-sena tista' tgħinna napprezzaw aħjar il-letteratura ta' pajjiżna. Il-kritika letterarja hija għalqa wiesa ħafna sewwa ta' teoriji fuq kif jaħdem xogħol test letterarju. Kif taqrah, kif tanalizzah, kif tinterpretah u kif tiġġudika l-valur tiegħu. Di l-għalqa tista' tinqasam fi tlieta b'mod ġenerali. Dawk l-iskejjel ta' kritika li jiffukaw iktar fuq il-produttur tax-xogħol letterarju, l-awtur. Mbagħad hemm skejjel oħra ta' kritika jiffukaw iktar fuq il-prodott, ix-xogħol innifsu kif jaħdem. Mbagħad hemm terġa' skejjel oħra ta' kritika li jiffukaw fuq l-effett li x-xogħol għandu fuq min jaqrah, fuq il-qarrej u anki fuq il-mod kif il-qarrej jattiva, janima, jiġifieri jimla mill-esperjenza tiegħu. Dawk l-aspetti ta' test letterarju li jkunu neqsin. Hemm metodi aktar speċjalizzati ta' kritika li jappartenu għal skejjel differenti. Ngħidu aħna skola magħrufa li inħolqot fis-seklu 20 hija l-kritika l-ġdida. Is-sejħa ġdida il għaliex tat attenzjoni ġdida lit-test indipendentement mill-awtur. Il-kritiċi l-ġodda insistew ħafna li l-kritika mhijiex studju psikoloġiku tal-awtur u laqqas mija suppożizzjoni fuq x'kellu f'moħħu l-awtur, imma it-tekniċi, il-metodi tekniċi li jinstabu fix-xogħol letterarju nnifsu. Mbagħad hemm l-iskola tal-formaliżmu u l-formalisti isimhom magħhom insistew iktar fuq it-test letterarju bħala primarjament forma, laqqas kontenut, forma. Forma ma li minna nifisha diġà tikkomunika, diġà titrasmetti sentiment, atmosfera, anki ġrajja f'ċerta każijiet speċjalizzati. Il-formalisti huma magħrufin bħala dawk l-esponenti tal-idea tal-letterarjetà. Jiġifieri dik il-kwalità li tagħmel l-idjoma differenti mit-taħdid ta' kuljum. Imbagħad hemm il-kritika marxista li tanalizza x-xogħol letterarju bħala prodott dirett jew indirett ta' sitwazzjoni soċjali, ta' konflitt soċjali bejn klassijiet differenti. U allura din hija kritika li tikxef l-istrateġiji li bihom it-test letterarju jiżvela dan il-konflitt. Imbagħad hemm l-iskola strutturalista. L-istrutturaliżmu huwa interessanti u mill-ġdid ismu miegħu. Jifokka fuq struttura, imma mhux l-istruttura tat-test. Fl-istrutturaliżmu insibu l-konċett ta' struttura ta' lingwa jew inkella modelli, skemi, sistema li huma ħafna eqdem mill-awtur. U li f'ċerta sens allura skont l-istrutturalisti mhuwiex l-awtur li qed jitkellem f'test letterarju imma s-sistema eqdem minnu tal-lingwa. F'ċerta sens għall-istrutturalisti hija s-sistema li qed titkellem lilna mhux aħna l-individwi li qed nitkellmu l-lingwa. Eżempju ieħor fost ħafna ta' skola ta' kritika huwa il-kritika psikanalitika. F'dan il-każ il-kritiku josserva s-simboli letterarji biex minnhom jiżvela impulsi umani li aħna fil-imġiba tagħna ta' kuljum ma nħossunix komdi niżvelaw. Impulsi sessuali, aggressivi, beżat, li joħorġu f'simboli skont il-psikanalisti
anki waqt il-ħolm. U allura skont l-iskola ta' kritika trid titratta t-test letterarju bħalli kieku qed titratta ħolma. Fil-ħolm tagħna m'għandniex kontroll fuq moħħna u l-ħolm ma joħroġ dejjem b'sekwenza loġika, imma joħroġ b'ċerta onestà. Għaliex la darba ma nikkontrollawx, jiġifieri ma niċċensurawx il-ħolm, se jikxef il-beżat u l-impulsi l-iktar intimi tagħna. Minn daw l-iskejjel kollha ta' kritika li semmejt li mhumiex l-iskejjel kollha li jeżistu huma għażla biss, wieħed jirrealizza kemm il-kritika letterarja issaħħaħ tirfina id-den tagħna mhux fil-letteratura biss, imma anki dwar dak li hemm ġo fina bħal kritika psikanalitika, dak li hemm fil-politika u fil-kuntest soċjali madwarna bħal kritika marxista, dak li aħna nistgħu nikkontribwixxu lit-test letterarju bħal kritika ta' rispons tal-qarrej, dak illi sistema ħafna qdem minna tal-lingwa tatna il-permess u l-ħila li nitkellmu bħal fl-istrutturalizmu u anki il-mod kif għaliex le niddubitaw ftit f'dik l-istruttura u ngħidu mhix il-bidu u tmiem ta' kollox bħalma jgħid il-post-strutturalizmu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.